Il-Partit Nazzjonalista prova jqarraq dwar l-investimenti kbar li qed isiru fil-produzzjoni tal-enerġija, settur kruċjali għall-għajxin tal-poplu u l-iżvilupp tal-pajjiż. Fis-stqarrija l-Oppożizzjoni qalet li l-Gvern ġie jitmejjel milli jagħmel l-istudji dwar l-impatt ambjentali fi proġett biex il-pajjiż ikun imħejjeb l-aħjar mod għal meta tiżdied id-domanda, partikolarment fis-sajf. Minkejja dan, kontra l-impressjoni qarrieqa tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija immexxi minn Mirjam Dalli tenna li qed jiġi segwit il-proċess ambjentali kollu kif mitlub mill-Unjoni Ewropea f'każi simili. Fil-fatt ingħad li l-proċess tela l-approvazzjoni tal-Bord tal-ERA li wkoll qabel dwaru b'mod unanimu. Dan anke meta qed jiftakar li l-istess oppożizzjoni irrappreżentata fuq il-bord ta' din l-awtorità minn Chris Chantar, l-eks segretarju permanenti tal-Ministru George Pulicino. B'reazzjoni għall-istqarrija firmata mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Rebecca Borg, ingħad mill-Ministeru għall-Ambjent li għax Gvern Laburista jippjana l-futur qiegħed jaċċerta ruħu li jippjana l-kwalunkwe eventwalità, anke kif ikun hemm żieda fid-domanda l-elettriku minħabba sħana aktar qawwija minn dik li pajjiżna esperjenza fl-2023. Il-Ministeru qal li Gvern Laburista kien dejjem ċar dwar il-fatt li se jżid il-kapaċità f'każ li jkun hemm żieda qawwija biss u allura f'każ ta' emerġenza għal ftit sigħat biss. Altru mill-impressjoni li ridet tagħti l-Oppożizzjoni li b'mod konvenjenti ma semmiet xejn dwar dan. L-Oppożizzjoni l-unika pjan li għandha huwa li tolli l-kontijiet bil-proposta tal-liberazzjoni tas-suq, qal il-Ministeru, filwaqt li kompla jgħid kif Gvern Laburista aċċellera l-investiment fid-distribuzzjoni u se jkompli jinvesti favur provvista tal-elettriku. Min hu populist ma joħroġ b'soluzzjonijiet, temmet tgħid l-istqarrija.